Dan Isaac għandu 10 snin. Għal Isaac il-ħadd kienet ġurnata speċjali għax kienet il-ġurnata li grazzi għalih u għal misieru, Christian, ġie salvat f'Jamingu. It-tnejn kienu bid-dajsa l barra minn Popeyes Village meta fil-baħar lemħu l-Fjamingu. Il-missier saqsejtu għetlu emmek hemm xi ħaġa żgur. Għetlu jew xi ħadd għandu bżonn għajnuna jew inkella xi ħaġa oħra bħal ma kien hemm bħal asfur. Għetlu ejja mmorru naraw xem. U malli raw il-Fjamingu l-istint kien li joħorġu l-mobile biex jiffilmjawh jowm u forsi anki jtir, imma ma damux wisq li ntebħu li l-Fjamingu kien ferut. Għax kellu jisu dem, kien jidher li għajjien. U iktar kemm jimxi jipprova jaqdef u beda jipprova jtiru, imma ma setax jitiqgħu. Kien jidher li qed iħossu tqil biex itir. Isaac u l-papa tiegħu ċemplu mill-ewwel lil BirdLife u marru għalihom iċ-ċirkewwa. Sakemm ġew tal-BirdLife, Isaac u missieru baqgħu jagħmlu kull sforz biex il-Fjamingu ma jitbieċ ħafna. Sakemm ġew aħna provajna ndaħlu iktar il-ġewwa għax kien qiegħed ħafna l-barra u ħsebna sa x'in nitlu jilħaq joħroġ ħafna l-barra. Sakemm marru jiġbru lil tal-BirdLife miċ-ċirkewwa kien hemm biża' li l-Fjamingu jilħaq jintilef. Allura markaw iż-żona bil-GPS biex wara setgħu jsibu triqithom lura b'mod aktar faċli. Bdejt nitlob il-livera nsibu ħax dejqaw peress li hekk kien jisu mweġġa u hekk xtaqt illi ma jeriqx u ma jweġġax iktar milli hu. Malli reġgħu sabu lil Fjamingu bl-għajnuna tal-uffiċjali tal-BirdLife il-Fjamingu ittella fid-dajsa. Għall-ewwel darba ma rnexxinniex. Iżda mbagħad provajna t-tieni darba u għamilna kuraġġ u badni hekk provajna ma fl-istess ħin ridna naġlu u ma weġġawx. U imma l-inqas ma weġġax meta tellajnieh. Sandra Cuevas, Conservation Assistant tal-BirdLife, qaltilna illi saru jafu b'dan l-inċident b'telefonata fuq linja ta' emerġenza li għandha l-BirdLife. Peress li ma nstabux pellets fil-Fjamingu, il-BirdLife ma tistax tikkonkludi li kienet sparatura li waslet għal-ferita. Imma tgħidilna wkoll li l-Fjamingu qed jirkupra. We discovered there that it has a wound on the wing, like just across the wing. So we cannot conclude how the bird did this wound. But it's really easy to recover, so we have it with us in a rehabilitation center. It's doing well, we are feeding it and taking care of the wound. So we are just waiting to see how much time it needs to recover. Fit-tmiem l-intervista, Isaac għalilna li jekk ikun hemm xi asfur ieħor f'periklu se jkollu iktar kuraġġ biex imur jgħinu, għax wara din l-esperjenza jaf eżatt x'għandu jagħmel. Meta jkollok bżonn għajnuna dejjem trid illi jgħinek xi ħadd, allura bħalma da għandu l-istess bħal jekk ikollna bżonn l-għajnuna aħna għandu bżonn l-għajnuna u meta jkun fil-bżonn.